Jinwet li se nieħu lill-Partit Nazzjonalista ant in-nies hekk qed nagħmel u hekk se nibqa' nagħmel b'konvinzjoni u b'determinazzjoni jiġri x'jiġri fil-Konvenzjoni Ġenerali li ġejja. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt li kien mistieden fil-programm Extra Sajf fuq ix-xandir tal-Istat. Matul il-programm kienet diskussa is-sitwazzjoni attwali fil-Partit Nazzjonalista u l-isfidi li l-partit għandu qudiemu. Fil-fatt mistoqsi dwar is-sondaġġi, Adrian Delija qal li dawn qed juru li l-poplu jrid Partit Nazzjonalista aktar frisk u għalhekk li hu qed iwiegħed Partit Nazzjonalista imġeddet u li kapaċi joffri alternattiva serja filwaqt li jservi lil Maltin u l-Awċin kollha. Adrian Delija qal li l-poplu jrid jgħix ħajja aħjar partiti politiċi li jistgħu ituhom pajjiż aħjar. Madankollu, innota kif il-partit qed jaħli ħafna minn ħinu u r-riżorsi tiegħu fuq il-kwistjonijiet interni minflok ma jikkonċentra fuq il-bżonnijiet veri li għandu l-pajjiż. Spjega li rrid imur għal-vot tat-tesserati għax jirrispetta lil min taħ il-mandat bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u għalhekk għandhom ikunu t-tesserati stess li jiddeċiedu il-futur tal-partit. Sa dan it-tant fil-programm ipparteċipa wkoll Mark Antony Sammut li fost l-oħrajn fl-aħħar snin serva bħala President tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista u qal li hu importanti li fit-tmiem dan il-proċess il-Partit Nazzjonalista joħroġ aktar maqud u b'saħħtu filwaqt li jirreġenera ruħu u juri li lest jimxi l-qudiem b'viżjoni ta' gvern alternattiv. Bħala żagħżugħ ta' 34 sena, b'20 sena minnhom jimmieli taf xi struttura oħra tal-partit, Mark Antony Sammut qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jibda jara li ż-żgħażagħ isibu posthom fih u jħossuhom komdi jagħmlu dan. Tenna li jemmen bisħiħ li l-partit għandu bżonn lil kulħadd u t-talenti ta' kulħadd u għalhekk ħadd ma jista' jinkines il-barra. Dan aktar u aktar meta hemm settur ta' nies li vvutaw lil Partit Laburista iżda llum qed jitilfu l-fiduċja fil-partit ta' Roberta Bela. Mark Antony Sammut temm l-appell li l-Partit Nazzjonalista ikompli ħares il-qudiem u jara li l-ġerħa politika li għandu bħalissa tfittex tingħalaq b'deċiżjonijiet għaqlin li hemm bżonn jittieħdu kif ukoll bi proċess biex jilħaq aktar nies u jġib lura lil dawk li m'għadhomx konvinti mill-politika tal-partit.